Mhux se nħares lura. Din id-dikjarazzjoni għamilha l-Prim Ministru Robert Abela kif dawn l-aħħar jiem komplet tiżdied il-pressjoni u l-għada f'pubbliku għal mod kif splodiet l-imxija tal-coronavirus pajjiżna fi ftit aktar minn 3 ġimgħat. Mhux se nħares lura, imma se nagħti l-bażi li fuqha il-Gvern qiegħed jaħdem biex nibnu fuq it-tajjeb u nirranġaw fejn seta' sar aħjar. Robert Abela kienet indirizza introduzzjoni tal-laqgħa tal-Kabinet li saret fil-bini tal-Kamra tal-Kummerċ fil-Belt Valletta. Fil-fatt, is-sitwazzjoni preżenti bil-virus jerġa' jerfa' rasu ftit li xejn ma kienet trattata mill-Prim Ministru, iżda huwa għażel biss li jerġa' jiftaħar bid-deċiżjoni li jikkanċella 4 parties tal-massa wara li kien l-istess gvern permezz tal-MTA li għamel promozzjoni biex jiġu dawn l-avvenimenti tal-massa wara li kienu tħassru f'pajjiżi oħrajn. 25 miljun euro. Għandna bżonnhom? Qed nistaqsi għax meta nħares mill-lenti ta' gvern, mill-lenti ta' Prim Ministru, dawn huma flus li kienu se jgħinu l-ekonomija tikber fi żmien li għandha bżonn. Iżda il-prijorità ingħatat fejn kien xieraq li tingħata. Issa id-diskors donnu inbidel bil-Prim Ministru jgħid li l-pandemija waslitu biex jirrifletti dwar il-kwalità tal-ħajja u li tkabbir ekonomiku jkun wieħed sostenibbli. Fil-fatt it-tkabbir ekonomiku li jirrispetta l-kwalità tal-ħajja u wieħed minn 5 punti li semma Robert Abela għal dik li qed isejjaħ strateġija fit-tul. Il-punti l-oħra huma l-governanza tajba u tibdil fil-qafas leġislattiv, l-edukazzjoni b'enfasi fuq preparazzjoni tal-istudenti u l-edukaturi fuq sma ġodda li huma meħtieġa fl-ekonomija diġitali, l-infrastruttura fosthom it-toroq, sistema ta' trasport tal-massa u t-tieni cable tal-fiber optic li taqqat lil Malta mal-kontinent Ewropew. L-aħħar punt ikun il-mira li pajjiżna ikun carbon neutral sal-2050 b'miri intermedjarji kull 10 snin. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kamra tal-Kummerċ il-Perit David Xwiereb fakkar kif fi frar li għadda il-Kamra tal-Kummerċ kienet nediet dokument dwar il-viżjoni ekonomika ta' Malta u qal dan kien ġie aġġornata żminijiet li għaddejjin bħalissa. David Xwiereb fakkar kif Malta niżlet 2 postijiet fl-indiċi tal-kompetittività qabel faqqet il-pandemija. U sostna li jekk naħdmu aħjar minn pajjiżi oħra biex b'mod li nerġgħu nibnu l-ekonomija, pajjiżna jkun jista' jiggwadanja xi postijiet fl-indiċi tal-kompetittività li jfisser tkabbir ekonomiku.